Fil-mument li l-Ministru Mirjam Dalli għażlet li ddawwar il-kriżi tad-dawl f'ballun politiku, mal-ewwel spikkaw il-baraġġ ta' kummenti kontra din il-mossa tagħha. Dan hekk kif fuq Facebook mijiet ħarġu jikkritikawha għal fatt li qed tuża din l-iskuża tal-partiġjanizmu meta tiġi mistoqsija fuq il-ħidma li suppost qed jagħmel il-Gvern. Kumment minnhom jgħid li saħansitra anke fl-Iran kellu jirreżenja Ministru minħabba l-kriżi tal-enerġija, waqt li oħrajn kitbu li din hija kwistjoni politika u tkun qed tagħmel żball jekk qed tipprova tgħid mod ieħor. Il-Ministru Dalli fil-post tagħha qalet li l-Gvern iffukat biex isib is-soluzzjonijiet, però jidher li lanqas hawn mi qed titwemmen. B'ħafna nies jgħidula biex terfa' responsabbiltà għal dak li seħħ kawża ta' qtuħ fis-servizz tal-elettriku. Oħrajn saħansitra spiċċaw jagħtu s-soluzzjonijiet huma lill-Gvern, dan fost sensazzjoni ta' rabja li nħasset sew f'dawn il-kummenti minħabba li l-poplu qed iħoss li qed jiġi injurat. Kummenti oħra jgħid li din il-kriżi hija kollu t-tort ta' Gvern korrott li ma investix fl-interess tal-poplu u li anki f'nofs kriżi bħal din minflok jara li jagħmel dak li huwa ta' priorità għall-interess tal-poplu aktar qed jimpurtah li ma jitlifx il-voti. Intant ammont mhux żgħar ta' kummenti jagħmlu referenza għall-iskużi li qed tagħti l-Ministru Mirjam Dalli fejn qed tgħid li l-problema fil-provvista tad-dawl huma kaġun ta' sħana, xi ħaġa li issa żgur mhux qed titwemmen, waqt li oħrajn għadhom qed jippruvaw jifhmu jekk issa din il-problema u se tiġi solvuta meta t-temperaturi jibdew niżlin.